Waqt l-arresti tal-bieraħ il-Pulizija levat żewġ vetturi li f'waħda minnhom instabu flus kontanti li ammontaw għal aktar minn 50,000 u f'oħra sustanza allegatament eroina li kienet tammonta għal ftit aktar minn 350 gramma. Instabu wkoll żewġ ratas allegatament kokaina. Saru wkoll tfittxijiet f'residenzi fejn ġew elevati 20,000 euro oħra fi flus kontanti, cash counting machine, 25 mobile, żewġ laptops u numru ta' devices teknoloġiċi oħra, kif ukoll armi tan-nar u dokumenti. Il-Pulizija talbet ukoll il-Maġistrat inkwirenti sabiex taħtar esperti biex jiġu maqbuda wkoll 10 vetturi li nstabu f'waħda mir-residenzi u sabiex dawn jiġu evalwati. Ukoll illum wara f'sinar saru tfittxijiet fil-baħar għall-arma suspetta tal-intużat fl-omiċidju tal-Avukat Kirkop li ma tfittxijiet saru mill-buwaddasa tal-Forzi Armati iżda dawn irriżultaw fin-negattiv. Il-fatt li għaddew dan is-snin kollha u l-karatteristiċi taħt il-baħar fil-post indikat għamlu din it-tfittxija waħda diffiċli. Irrid ngħid ukoll li peress li wieħed mill-arrestat informa lill-Pulizija li kien pożittiv għal COVID, il-Pulizija ħadu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji sa mill-bidu nett. U saru testijiet anke l-bieraħ flaxija fejn ġie konfermat li l-persuna kien pożittiv għal COVID. Għaldaqstant kemm matul il-ġurnata tal-bieraħ u anki llum konna f'kuntatt dirett ma' Supretendent tas-Saħħa Pubblika fejn qed insegwu protokolli stretti. Kien għalhekk li ttieħdet id-deċiżjoni sabiex il-preżentata ssir propju llejla f'ħin meta l-qorti ma jkunx hemm attività. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika wkoll forniet eżenzjoni f'dan ir-rigward. Ukoll sabiex tiġi salvagwardjata s-saħħa ta' kulħadd, inkluż tagħkom il-ġurnalisti, il-preżentata tal-lejla sejra ssir f'awla 22 peress li din hija waħda spazjuża fejn il-ġurnalisti ser jingħataw il-permess li jirrappurtaw mill-gallerija tal-istess awla. Jiena tifhmu li dettalji dwar l-investigazzjonijiet ftit li xejn nista' nagħti li nista' ngħid huwa li brabta mal-każ tal-omiċidju ta' Defni Caruana Galizja jew brabta ma' xi każ ieħor il-Pulizija sallu m'għandha ebda evidenza li torbot xi politiku ma' dawn il-każijiet.